kif għattilkom, insomma, vera program movimentat. Però s-sandi tlet minn-nies li ħan ta' maħħom, għandi familja ħelwa li parti minn familja li għanna suġġett interessanti ħafna u għan kien ixtiqu waslu messaċċem barra. Nafu kemm l-inspirejtejn lill-persuni bl-autizmu, tfal b'mod partikolari, u anke żgur li min għadde u min għaddej minn dil-esperjenza, illum ukoll anke jekk tistgħu f'dil parti ftit ħin li fadalna, mekk qed taraw ukoll in-numri, tistgħu iċċemplu bħalissa min-numri miftuħin ukoll u tistgħu tagħtu dik il-donazzjoni żgħira lill-Inspire għaliex l-Inspire qegħdin jagħmlu ħafna u ħansiru nafu permezz ukoll ta' dil-istorja illi ħana raw issa, ħana raw ukoll l-istorja ta' Jacob. Raw flimkien u mbagħad nilqgħu magħna fl-istudio. Għalija Jacob ifisser kollox fir-realtà. Il-ġwajjel it-teżor tagħna. U Jacob autistic, però high functional ħafna, ġifieri bħala mild ħafna l-autizm tiegħu. Meta sirna nafu li Jacob huwa għandu l-autizmu, kienet ma' xokk għalfatt li bdejt ngħid speċi għaliex Jacob, għaliex preferit li tiġi ħaġa fuq milli fuq it-tifel kien l-ewwel tifel tagħna. L-Inspire tin ħafna support. Għandi moħħi mistrieħ li t-tifel qiegħed hawnhekk qed jieħu dak kollu li għandu bżonn. Kif ġejnaw mill-feedback tat-tifel li ħadna għax kien jiġi ferħan, kien jieħu piċir jiġi hawnhekk, kien iktar jieħu piċir hawn mill-iskola. Kont naraw ħisu jibqa' dejjem miġbut lura ma' tfal, ma tantx kien jintegra. Però kif semmej, bl-għajnu tal-Inspire, speċjalment teacher tiegħu, għajnitu ħafna kif għandu jagħmel social communication iktar u jintegra aktar ma' tfal oħra. Għalfatt li kif imur jgħidulhom hello, kif jgħidulhom jien isem Jacob. U anka jiena u Bernice, konna l-family sessions, anka jgħinuna jassistuna kif għandna nikkopjaw ma' dil problema tal-autizmu. L-ewwel ħaġa tu taħseb fil-futur, xiex ħajagħmel kif ħajilħaq. Imma issa at this point wasalna fejn l-ewwel nies il-futur huwa question mark għax ma nafx xejn jiġri. Għalkemm jidher it-tifel promising ħafna, il-biża tibqa' hemmhekk. Però at this point nixtiequ jkun independenti, nixtiequ jkun ovvjament kontent u kemm jista' jkun li jkun mifhum li n-nies ta' barra jifhmuh. X nixtieq minn Jacob, naraħ iktar il-quddiem jikber u jsir raġel ikun jista' jkollu familja wkoll. U li jibqa' bl-istess karattru. Għandu karattru ferriħ jekk u ferriħ u fl-istess ħin strong ma qiegħdax qalbu. Nħobbok ħafna u jibqa' kif inti u inti Jacob iċ-champion tagħna. L-Inspire tista' tgħinni lkulħadd bħalma qed il-Jacob, it-tifel tagħna, jista' xi darba oħra jkun hemm bżonn li tgħin lilkom. Nappella ħafna biex iċċemplu għax kulqatt tara tot fid-donazzjonijiet tagħkom biex tfal bħal Jacob ikunu jistgħu jkunu inklużi iktar fis-soċjetà. Grazzi ħafna. Thank you. Nitolbukom biex waqt l-istorja f'ftit minuti tgħinu lill-Inspire. Sempliċiment telefonata ta' min-numri ġifieri mhux qed nitolbukom xejn kbir imma li tgħinu lill-Inspire li tagħmel tant kif ħa nisimgħu issa wkoll nagħtu merba lil Bernice. Għandna wkoll il-xogħol u għandna l-Jacob! Intu applawż li għad magħna. All right, Jacob! Ħa tkellim nillum? All right, li ħajġi bil-mod, ħajġi bil-mod. Ber, aħna rajnik hemmhekk u aħna lqajna kemm il-darba. Nista' ngħid illi mill-ewwel darba li rajtkom għadgrazzja miegħu mill-ewwel jien, mhux jien waħdi imma hija kumment li tisimgħu ħafna. Però wkoll anki stajt nara fikom familja hekk li familja ta' għaqda u li mill-ewwel ukoll hekk tajtu ħafna
għajnuna l-ġejkob illi kellu bżonn minħabba l-autizmu. Kif sir taf l-ewwel nett hemmhekk rajna ftit ftit, imma kif sir taf anki biex ngħinu l-dawk il-familji u anki ġenituri li l-ewwel nett ma tkunx għalfejn tinkwitaw xejn llum il-ġurnata għaw soluzzjoni għal kollox, kif nistgħu nindunaw, ma kif jindunajt? Iktar jiena kont għamilt ħabta kont nagħlem is-sfin u kelli naqra aktar esperjenza ma' tfal iż-żar, kont nagħmilha ħafna ma' tfal iż-żar u qatt ma kelli tfal tiegħi dak kien l-ewwel baby, allura jisni. Però kont inħoss hekk xi ħaġa li mhix qiegħda f'fosta, mother's intuition. U ovvjament kont naqra ħafna, kont interessa dejjem interessa ruħi fuq dal-affarijiet, u allura jisni ikun ħajkollok l-ewwel baby tibda tfittex ħafna riċerki u ħafna affarijiet, ħafna artikli u kont naqra ħafna, allura jisni kont ġa naqra qiegħda aware tal-affarijiet. U mbagħad kif beda jikber kull ma tkellu sentej ta' ġifieri ma tibda tara l-milestones tal-affarijiet, bħala milestones kollox laħaq eżempju mexa li konna fortunati ħafna mhux kulħadd kull każ ta' awtiżmu huwa l-istess, allura ekku, kulħadd għandu każ tiegħu. Ħafna, eżatt. Mu mbagħad konna iddeċidejna li nagħmlu lu assessment biex naraw jekk hemm x'autiżm jew hemm xi affarijiet oħra li speċi li biex inkun nista' ngħinu fil-verità għalkemm issa ċkura m'hawnx imma bl-istess terapiji u jgħidu ktar ma tilħaq minn kmieni iktar hemm ċans li ħajagħmel improvement tajjeb ħafna. Bħalma fil-fatt ġara l-Jacob għax kif beda l-inspire mal-ewwel rajna improvement fil-karattru tiegħu beda jitkellem ħafna iktar u kien jgħid kliem, kien xi kelma l-emmu law. Listi affarijiet tal-listi alfabet, numri, shapes, dak kollox kien jaf. Però ma kienx jiġi biex jitkellem magħna, konna jgħidu eżempju Jacob kif int, kien jgħidli Jacob kif int, kien jirrepeti l-istess ħaġa li ngħidlu jien flok iweġibni eżempju. U però ma kull ħaġa li għamilna miegħu t-tifel, kull servizz li irreferejna lih, rajna improvement kbir, irrisponda ħafna tajjeb għalihom, jiġifieri, u kienet sodisfazzjon kbir. Sean, il-king tiegħek, iċ-champion tiegħek. U fil-verità intom għandkom iktar tfal u x'hekk. Għandna tnejn oħra għandna Marjam għandha 3 u għandna Daniel għandu 1. Jacob illum għandu? Għandu 5. Għandu 5, Jacob huwa l-kbir. Anka kif bdiet issemmi Bernice, l-inspiring ukoll anka kif imur maħutu. Barra maħutu anka kif imur l-iskola, aħna l-iktar għal-plikin ikoll li konna mmorru eżempju x'imkien l-Bunley u jew jinqata' lura ma jibqax ma' tfal, jew jistħi jmur jilgħab magħhom it-tfal. Hekk imma u l-inspiring ukoll anka li joħroġ Jacob minnu, joħroġ il-karattru tiegħu. Mux ġas Jacob il-kwid dejjem, għarajt vera. Għawek jgħat, għassess minn kollu kien. Ekku, u għanna l-rok u għanna ħal uħra u koll. U mill-ewel marila b'mijaw fil-verita, ġveri. U għaxant kom kell, bissa? ċismu? ċismu għan kell. ċismu għan dogi? Ħani. Ħani? U ħani xni ħani? Muxini ħani? Service dog. Fattik bettjajt, ħani ja service dog. Ok. Anka nsellem minnaw il-Malta Service Dog Association qed jagħtu anka klieb issa għal tfal bl-awtiżmu. Hemm proċess iva. Bħalissa dan training ħani, qed għandna d-dar magħna. Jiġi ħadd tkun miegħu u. Service dog tiegħu ħani hux. Anka kif beda jsemmi xogħol ħafna ħafna niltaqgħu magħha. Kulħadd jgħidli speċi ma bżajċ ikolkom iktar tfal. Għax il-biża tkun. Ħedija t-tieni, vera. Il-biża tkun li jekk l-ewwel baby ġie autistik jista' jkun it-tieni whatever it-tfal l-oħra, ġifieri nafu familji li għandhom anka twins eżempju bl-awtiżmu. Qatt ma bżajt. Ifhem, l-ewwel nies li ilu għamlulu ġid kbir ħutu, kif kelli lil l-oħtu kien jiġu n-nies jaraw il-baby, kien jgħidu li jara l-baby, kien qabeż u kien jgħidulhom jiena Jacob. Ma l-ewwel minn kif twieldet baby. Ifhem li konna jtissek i konna ġaħat tiħor bħal ma t-nejnu li l-u. Nejnu l-baby li u bħal speċi. Muxek. Imma impressionanti kem għamlu l-ġi tħutu fil-ħajja tijaw biex jilab f'kollox. L-ok ġiħdeħ mill-ewel, għaxan kax nċinani l-ewel. Eħe, dini għaxa ħagġa l-lum intom familja li kifat numeruza sabiħa, imma ġejkob għamil progress kbir. U dik li nishtiju għaslu dal-messagġ l-lum, għal-dawk forsi veri li
ma jafux jew it-tira t-tfal tagħhom forsi għandhom attitudni differenti. Mhix l-aħħar tad-dinja anzi. Le anzi, kważi kważi iktar għar jekk ma titkellimx. Kemm anke għalija personali kull darba li tkellimt dejjem ħatlajnuna li kelli bżonn. Emozjonali, rapport psikoloġiku, tallimt iktar għax ma tkunx taf kollox fis-sens kif ħanihendli għalilu, kif ħammur miegħu, kif jekk ġiet sitwazzjoni llum qelbu data ħażina, kif x'ħanagħmel jiena. U anke għat-tfal stess, għax iktar ma tilqalhom minn kmieni, iktar hemm ċans li ħajamlu improvement kbir. Proset, mela, ħanilqa' miegħi lil Kylie illi qiegħda hawnhekk warajja u għandha kanzunetta wkoll propju biex it-tina wkoll il-fuċi tagħha mbagħad ħanilġu biex nikkonkludu din l-istorja tagħna tal-lum. Għalikom, Sinjuri Kylie. The Arizona sky burning in your eyes. Your love and me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul like California gold. You found the light. Brava Kylie! Brava Kylie, brava ħafna, vera tamlina kanzunetti mill-isbaħ, mela poġġi poġġi hawnhekk, hawnhekk, hawnhekk. Kollha sew Kyle. Sa tajba, grazzi speċjalment li qiegħda hawnhekk. Thank you ħafna lilek, vera tamlina song sbieħ. Aħna ħaniġu biex nagħlqu. Fakkarkom jekk għandkom xi kanzunetta wkoll tixtieq tagħmel Kylie kif taraw minn ġimgħa l-ġimgħa dejjem tferraħna bil-vuċi tagħha u anke wkoll tihom dik il-laqta tagħha wkoll vera aħna bdejna sejrin ekta waqt is-song uħrok. Ħadidna xi ħaġa Jacob fl-aħħar xejdilhom. Grazzi l-dawk kollha li qegħdin iċċemplu, grazzi tat-telefonata tagħkom u Jacob biex jgħidilkom xi ħaġa. Ngħidulhom. Thank you. Thank you. Grazzi lil kulħadd. Venice, grazzi. Illum hekk
Senna nafu xirxinek, nil-taqaw spiss allura naf l-istoria ta'kom u naf kem kifat kem intom ek, familja pozittivi u wara kollox kem twaslu messaċ importanti ħafna anka lejn is-soċjetà u lejn dawk li qed jarawna. Fl-aħħar mhux inqas, aħna nixtiequ waslulkom il-messaġġ rajtu dawk in-numri għal dawk li forsi qed tarahom issa, dawk huma n-numri fejn tistgħu ċemplu kemm għall-pleġġa jekk forsi għandkom xi kumpanija u kellha anke qed taraw ukoll anke numri differenti ta' ammonti differenti biex tagħtu d-donazzjoni lill-Inspire. L-Inspire għandha bżonnkom biex tfal bħal huma Jacob ikun suċċess, jista' jkun suċċess grazzi kif qed taraw miktub hemmhekk jien suċċess grazzi għall-Inspire li permezz ukoll tal-professjonisti tagħha qed tagħmel ħafna ħafna xogħol. Ħajdlek baj Rocco Jacob. Baj, ħajdlu baj. Baj, grazzi ħafna, grazzi li kontu magħna u nawguralkom ħafna affarijiet sbieħ ukoll fil-futur qarib. Grazzi mill-qalb, jiena ħankun magħkom dal-waqt biex nikkonkludu l-programm. Ciao.